Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ma jafx kemm se jiswa dak li sejjaħ bħala pjan għall-enerġija, il-kalkoli nagħmluhom iżjed il-qudiem. Stqarr il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet bis-swit il-bib tal-Griegi barra l-Imdina. Meta ġie biex isemmi s-suppost pjan tiegħu għall-enerġija, Grech qal biss li se jiddiskuti u mbagħad jara kemm se jiswa. Saħansitra ammetta li qatt m'għandux pjan dettaljat. Fir-rigward mbagħad ta' l-ewwel domanda tiegħek, jekk dawn ġewx kosted, kif fil-fatt ġie indikat tajjeb ħafna minni, imma wkoll iktar fid-dettall minn Ryan, din hija viżjoni illi aħna qegħdin inħarsu lejha u li se nkomplu nkunu qegħdin niżviluppaw fil-ġimgħat fix-xhur li ġejjin. Imbagħad eventwalment iva se jkollna viżjoni aktar dettaljata wara li nkunu konsultajna wkoll ma' imsieħba soċjali kif jien fil-fatt indikajt. Allura iva rridu ndaħlu dejna fil-but, nagħmlu l-kalkoli neċessarji. Quddiem in-nuqqas ċar ta' għarfien dwar il-pis li dan il-pjan li qed jgħid li għandu kieku jitfa' fuq pajjiżna ekonomikament, One News kompla jistaqsi l-iktar mistoqsija pertinenti kemm dan il-pjan li għandu ser jiġi jiswa. Ma nistax ma nkomplix ma l-ewwel mistoqsija tal-kollega tiegħi. Kemm se jiġi jiswa dan il-pjan? Jiġifieri inti hekk kollok dil-viżjoni kollha fl-ajru, nistgħu anke nibdew forsi mill-ewwel żewġ miżuri li diġà ħabbart. Kemm se jiġi jiswew taf? Għax anki jisu tidher perpless hekk anke xi nsaqsik. Le għax xejn ma nidher perpless kolli. Imbagħad meta komplejna nsaqsuh dwar il-costings, Bernard Grech der skomdu u evażiva l-aħħar. Minflok weġibna ħalla lil kulħadd bla ċifri ta' kemm jiswew l-affarijiet li qed jgħid li jrid jagħmel. Sur kap tal-Oppożizzjoni, dil-viżjoni ma tafx kemm tiswa ġifieri. Sens 5 iva huwa ċara diġà li aħna se nkunu qegħdin inħallu fil-bwiet tan-nies 20%. Kemm jiswew? Iktar flus fil-bwiet. Kemm jiswew? Ifisser illi dawn in-nies diġà kkalkulajna u huma jafu